Quddiem il-qorti tal-maġistrati xedet mara li tilfet il-flus kollha li kienet fadlet matul ħajjitha wara l-investida aktar minn 53,000 euro f'sistema ta' investiment mibnija fuq deepfake videos ta' personalitajiet politiċi fuq Facebook. Il-mara spjegat kif wara li klikjat link u tat in-numru tagħha ġiet ikkuntattjata u ġiet imħeġġa tinvesti 250 euro. Kien hemm ukoll pressjoni biex tipprovdi d-dettalji bankarji tagħha. Minn hemm il-qudiem bdiet tiġi kuntattjata minn mara li sejħet lilha nnifisha Marija Lipinski li ppreżentat ruħha bħala financial advisor u bdiet tibni relazzjoni ta' fiduċja magħha. Meta l-vittma wrid dan kollu l-binta li mill-ewwel indunat li l-messaġġi kienu ġenerati minn ChatGPT u għarfet li dan kollu kien scam. Il-każ tressa għand l-FCID li organizza control delivery billi l-vittma natata 10,000 euro fi flus u ntalbet taddihom lil persuna suspettata. Meta l-akkużata, Katerina Izotkina, ċittadina Ukrena, marret biex tiġbor il-flus, kienet arrestata mill-pulizija fil-post. Izotkina tiġi akkużata b'ħasil ta' flus, frodi, liħ fraudolenti u involviment fi ħtif kriminali organizzat. Ċaħdet il-ħtija. Il-każ għadu għaddej u mistenni jkompli aktar tard dan ix-xahar.